Żewġ persuni nstabu bla ħajja f'karozza pparkjata f'garaxx fit-triq Salvu Buħaġar fuq il-Line. Il-pulizija ġiet informata b'dan il-każ għal ħabta tad-9 ta' tlieta filgħaxija u marret minnu fih fuq il-post. Hawnhekk kienu taw raġel u mara mitlufin minn sensihom fil-vettura. Fuq il-post issejħa wkoll tim mediku flimkien ma' uffiċjali mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili. Iż-żewġ persuni ġew identifikati bħala raġel ta' 47 sena li joqgħod ħażabbar u mara ta' 41 sena minn San Pawl il-Baħar, fejn sfortunatament ġew ċertifikati mejta. One News kien informat ftit tal-ħin wara li r-raġel u għad-DJ rinomat mal-Maltin u l-Awċin kollha Ryan Spiteri. Sa din it-tant Jessica Camilleri, il-vittma l-oħra fl-aċċident fatali doppju. Il-mara ta' 41 sena kienet taħdem bħala social worker mal-appoġġ. Il-maħbub Spiteri kellu karriera twila fid-dinja tad-divertiment mużikali, inkluż fuq One Radio għal numru ta' snin. Hekk kif tħabbret il-mewta tiegħu kienu eluf li rrikorrew għal midja soċjali biex iselmu il-memorja tiegħu. Qatt ta' kollegi u persuni li kienu qrib Spiteri ddiskrivewh bħala persuna li ferraħ ħafna nies. Leħnu kien jinstama' ma' kullimkien u jara x'jagħmel biex inissel bissima lil ta' madwaru. Fakkar il-memorja tiegħu wkoll Josie Vella missier Jake Vella, fejn sema kif Spiteri kien ifakkar il-memorja ta' Jake f'kull avveniment li kien ikollu. Sa dan it-tant fuq il-midja soċjali il-Prim Ministru Robert Abela wkoll sellem il-memorja ta' Ryan Spiteri. Huwa sostna li Ryan ma kienx biss DJ li permezz tal-mużika tiegħu ġab ferħ lil ħafna nies. Iżda tenna li kellu ċans jitkellem miegħu f'diversi okkażjonijiet flimkien ma' Georgia u Lydia. Il-Prim Ministru rimarka li din it-traċedja għandha tfakkarna wkoll fir-responsabilità li l-koll għandna fl-użu ta' kliemna b'mod speċjali fuq il-midja soċjali, għax qabel ma ssir kull tip ta' spekulazzjoni irridu naħsbu fl-impatt li kliemna jista' jkollu fuq il-familji li jkunu għaddejjin mill-aktar mumenti diffiċli. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat Monika Borġkalja li ħattret diversi esperti biex jassistuha fl-inkjesta li ġiet appuntata. Dan fil-waqt li mill-awtopsja li saret filgħodu irriżulta li ż-żewġ vittmi mietu b'avvelenament mill-monossidu tal-karbonju b'mod aċċidentali. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija dwar dan il-każ għadhom għaddejjin.